Kevin, kif taħseb li Gronier wasal għal konklużjoni li Malta hija Atlantis? Mela, hija domanda interessanti, mela l-ewwel ħaġa li għandna nżommu f'moħħna hija in-numru sproporzjonat tat-tempi. Sewwa? Għaliex qed ngħid hekk, mela għandek tliet gżejjer illi huma litteralment mikroskopiċi fil-mappa sewwa. Tgħid li inti aqqas ġo Franza jew ġo Spanja m'hemm dan in-numru ta' tempi. Mistoqsija li bla dubju qiegħda fil-filosofija ta' kull studjuż u arkeologu hi. X'inhi r-raġuni li ġo dawn iż-żewġ gżejjer b'kobor ta' 313 km kwadru nstabu s'issa iżjed minn 35 sit preistoriku. 7 minnhom UNESCO World Heritage Sites. Barra t-tempi għandek il-minjeri, għandek il-katakombi, għandek id-dolmens, mela għandek ħafna fdalijiet preistoriċi illi tqajjem ċertu domandi. Naħseb jiena dan kien l-istimulu li ġiel lil Giorgio Gronier illi jibda jinvestiga jfittex dwar fejn kienet Atlantis. Gronier seta stimola ruħu minn diversi mistoqsijiet. Eżempju, x'kienu l-funzjonijiet ta' kull tempju u għal liema raġuni jintużaw ħaġar li hu meqjus li jiżel mal-20 tonnellata. Hemm ħafna xi jistimula f'dan is-suġġett, bħal pereżempju nistgħu nżidu wkoll dawn verament dawn in-nies kienu bdiewa kif infatti jsostnu l-akkademiċi universitarji. Mela, Platon qal fid-dialogi tiegħu illi l-gżira ta' Atlantis kienet fil-Oċean Atlantiku. Sewwa mela l-Oċean ħa isem il-gżira. Issa dan Platon qed jgħid illi din il-gżira ta' Atlantis kienet barra mill-kolonni ta' Herakle. Sewwa. Huwa tajjeb ukoll illi nżommu f'moħħna illi hemm diversi teoriji ta' fejn poġġew il-pożizzjoni ta' Atlantis, sewwa, hemm teorija li tgħidlek illi il-gżejjer Griegi seta' kienu il-ċaċet fejn kien hemm Atlantis, tajjeb. Hemm teorija oħra illi qiegħda fl-Atlantiku fejn Spanja fejn tgħidlek illi din il-gżira kienet qiegħda southwest ta' Spanja. Hemm teorija oħra illi tgħidlek illi l-gżira ta' Atlantis setat kienet parti mill-Gżejjer Brittaniċi. Hemm miżibilju ta' teoriji u Gronier, it-teorija ta' Gronier hija waħda minnhom. Però ninnotaw li teorija jew tnejn biss żammew mat-testi ta' Platon li jindikaw mod ċar li din il-gżira kienet fil-Baħar Atlantiku bejn l-Ewropa u l-Amerika. Issa meta nirreferi għad dialogi ta' Platon bħala testi oriġinali jien dejjem inżomm f'moħħi li qabel kollox Platon ġab l-informazzjoni dwar Atlantis mingħand Solon.
li kien jgħix fis-7 seklu qabel Kristu. Platon kien discendent ta' Solon min-naħa ommu u kien jgħix fir-4 seklu qabel Kristu. Bħal kull stat fid-dinja, Ateni kellha x'tirranġa u Platon kien ċittadin li rid riforma sseħħ. Issa llum jiġifieri fis-seklu 21 diversi studjużi qisu l-gżira ta' Atlantis iżjed bħala forma ta' pjan jew inkella mudell politiku magħmul minn Platon biex jiġi proposta riforma ta' Ateni. U l-mistoqsija hawn din. Jekk id-dialogi ta' Platon kienu tassew mudell politiku kif Platon meta ppożizzjona Atlantis quddiem id-dħul tal-Mediterran qisu kien jaf bl-Amerika. Għax fl-ispjegazzjoni tiegħu fid-dialogu ta' Timejus, Platon jagħmel referenza straordinarja għal kontinent in-naħa l-oħra tal-oċean. Dan qisu diġà kien hemm magħrfien tal-Amerika 400 sena qabel Kristu. Interessanti li naraw għandna dawn id-dokumenti illi mela hawnhekk l-ewwel qegħdin il-biblioteka sewwa nazzjonali ġol Belt Valletta u hawnhekk għandna mħejjin ċertu dokumenti illi Giorgio Gronier id-diżinja mod kartografiku sewwa u hawnhekk qed naraw il-pożizzjoni ta' Atlantis skont it-teorija ta' Gronier. Hawnhekk hawn dawn iklet frakiet sewwa din il-parti fejn hawn B illi qed jindikalna illi l-Gżejjer Maltin skont l-ipotezi ta' Gronier kienu jinsabu fit-tramuntana ta' din il-gżira. Sewwa gżira illi poġġiet fil-Mediterran bejn Sqallija u l-Libja. Gronier biex nagħmlu spunt, biex nagħtu spunt daqsxejn dwar dan il-personaġġ sewwa kien ġej minn familja Franċiża, 3 ġenerazzjonijiet jgħixu hawn Malta l-Belt Valletta, sewwa u dan il-persuna kien entużjast ħafna, kellu kilba kbira biex ifittex dwar din il-gżira tista' tgħidilha mitoloġika għal xiex il għaliex m'hemm xejn dwarha tanġibbli sewwa ħlief dawn l-iskritturi jekk nużaw l-arkeoloġija tradizzjonali sewwa, però biex norbot iżjed dettall ma' Gronier, Gronier kien studjuż, kien filosofu, kien perit, inġinier, arkitett sewwa, kien mar ma' Napoleon ġewwa Korfu u Lixandra wkoll l-Eġittu. Però wara dan Gronier kien iddedika perjodu ta' snin jirriċerka u jistudja dokumenti klassiċi li kellhom b'xi mod jew ieħor relazzjoni mal-Gżira Atlantika ta' Platon, msemmija fid-dialogi tiegħu. Gronier kien assoċjat mal-Akkademija Arkeoloġika ta' Ruma. Kien ukoll membru tas Soċjetà Arkeoloġika ġewwa Pariġi, jiena ma neskludix il-possibilità illi kien imdaħal fil-Mażunerija wkoll. Minħabba l-fatt li dan kien arkitett u l-arkitettura iddaħħalna fil-Mażunerija. Sewwa, eżempju ċar ta' Gronier fl-arkitettura nsibu l-Knisja tal-Mosta li għandha x-xeħta kemm ta' maqdes sewwa u kemm ta' tempju Ruman. Issa meta ngħidu maqdes fis-sens il għaliex aħna jekk inħarsu lejn it-tempji sewwa mill-aspett kif qegħdin illum aħna qed naraw il-fdalijiet tat-tempji, però jekk immorru lura fi żmien sewwa nużaw daqsxejn l-immaġinazzjoni, it-tempji kienu mibnijin forma ta' koppla, dome sewwa bil-kileb, ġebla tirkeb l-oħra, il-korbels. Mela kif nistgħu nindikaw fejn kienu l-kolonni ta' Ereke? Mela, il-kolonni skont il-mappa li qed jipprovdilna Gronier, mela għandna l-Afrika sewwa u din Spanja. Issa dawn il-kolonni qegħdin hawnhekk, jiġifieri il-portal għall-Baħar Mediterran. Kien hemm waħda il-Marokk u l-oħra Ġibraltar.
fid-dokument propja ta' dialogi ta' Timejos u Kritjas hemm miktub biċ-ċar sewwa illi il-Baħar Mediterran kien meqjus bħala port sewwa. Jiġifieri dina hija ċara ħafna illi mhux qed jindika għal Baħar tal-Mediterran, kien qed jindika għal Baħar Atlantiku fejn qiegħda l-gżira, però ċertu studjużi u filosofi għażlu illi jiddevjaw minn dawn it-testi fejn qed jindika illi Atlantis setat kienet fl-Atlantiku u ippożizzjonaw l-gżira fit-teorija tagħhom f'postijiet differenti. Sewwa min qed jgħid fl-Atlantiku fejn il-Gżejjer Brittaniċi, min qed jgħid fejn Spanja viċin ta' Spanja u min qed jgħid ġewwa l-Mediterran. Mela, il-norma tgħidilna li t-tempju għaw Malta mbnew mill-isqallin. Inti ma taqbilx fuq dit-teorija. X'inhu l-ħsieb tiegħek? Mela, tajjeb, it-teorija tiegħi tinkludi b'mod vast sewwa ħafna postijiet illa għaliex ngħidu li għandek stampa sewwa u l-akkademija tradizzjonali qiegħda tara biss parti żgħira minn din l-istampa. Personalment, mhux ma naqbilx mat-teorija akkademika, li ma naqbilx miegħu hu li l-akkademiċi mhux qegħdin jikkonsidraw l-istampa kollha. Bl-istudju u r-riċerka li għamilt matul is-snin, iffurmajt ipotezi alternattiva li tista' tkun plawsibbli daqskemm hija di konvenzjonali. Però qabel ma nelabora dwar dan, nixtieq naqsam xi ftit dettalji dwar sitwazzjoni tad-deżert Sahara kif setat kienet qabel id-dilluvju ta' 11,600 sena ilu. Fejn illum hemm id-deżert tas-Sahara, qabel id-dilluvju kien fertili u abitat perfett għal annimali ta' kull speċi. Kif nafu, preżentament, deżert u post fejn jabitaw speċi tuħaddhom fuq subaj bħal pereżempju ċerti sriep u skorpjuni. Però impossibbli għal l-infanti, ippopotami u gazzell fost annimali oħra biex jgħixu ġonatura daqshekk nixfa u ostili. Eluf kbar ta' tpenġijiet ġewwa mijiet ta' għerien fis-Sahara jgħidulna li dan id-deżert vast xi darba kien reġjun fertili u abitabbli. U l-evidenzi huma dawn l-istess tpenġijiet preistoriċi li jmorru lura għal qabel id-dilluvju. Fl-opinjoni tiegħi it-teorija li l-ewwel abitanti ġew minn Sqallija 6,000 sena ilu fi żmien meta l-Mediterran kien bejn wieħed u ieħor l-istess sitwazzjoni kif insibuh illum tagħmel sens, però dawn in-nies ġew minn fejn ġew ma kinux l-ewwel abitanti tal-inħawi fejn illum insibu l-Gżejjer Maltin. Mela allura ejja issa npoġġu dan mal-ġenb u nidħlu fi ħiżjed il-qudiem. L-ewwel dettall li rridu nifhmu qiegħed preċiżament fl-isem ta' dan il-baħar, Mediterran. Maqsum f'żewġ kelmiet insibu Mediterra li jfissru nofs l-art. Issa, terra li tfisser letteralment art bil-Latin qed tindika biċ-ċar x'qiegħed ngħid jien li l-Mediterran xi darba kien art. Jiena tal-fehma li l-ewwel abitanti ta' fejn illum hawn il-Gżejjer Maltin mhux baħru imma migraw fi żmien meta l-Mediterran seta' jiġi maqsum bil-mixi. U provi ta' dan għandna bosta fil-Mużew ta' Ardalan. Hemm insibu diversi fdallijiet skeletali ta' annimali preistoriċi bħal ippopotami, il-infanti u oħrajn. Annimali li passu minn post għal ieħor f'migrazzjonijiet ta' mijiet u eluf ta' mili.
dawn il-migrazzjonijiet dak iż-żmien setgħu jaqsmu mill-Afrika l-Ewropa mingħajr ostakli tal-ebda baħar. Kif diġà semmejt, illum insibu l-iskeletri ta' dawn l-annimali preistoriċi eżibiti ġewwa Bir Żebbuġa. U allura jiena nistaqsi, jekk dawn l-annimali setgħu jaqsmu l-Mediterran mill-Afrika, għaliex il-bniedem ma setax jagħmel l-istess. Maħniex qed insemmu miljuni ta' snin imma għexieren ta' eluf ta' snin meta l-bniedem kif nafuh kien diġà ilu resident f'din id-dinja fuq 300,000 sena. L-ipotezi tiegħi orjentata lejn in-nofsinhar ta' Malta, jiġifieri lejn l-Afrika, minn fejn jiena naħseb li xi tribu speċifika preistorika btittersaq ftit fid-direzzjoni ċentrali tal-Art Mediterranea. U magħhom dawn in-nies ġabu s-sena arkitettonika tal-bini megalitiku. L-ipotezi tiegħi twarrab kompletament il-kultura mill-gżira ta' Sqallija. Jiġifieri jiena neskludi illi l-ewwel abitanti ta' dawn il-gżejjer kienu minn Sqallija. U minflok norbot tribu ta' kultura Afrikana u dan għal diversi fatturi. L-ewwel fatturu li migrazzjoni ta' dan it-tip ma setax issir wara d-dilluvju ta' 11,600 sena ilu. Minħabba l-fatt li l-Mediterran ma baqax terra art kif jissuġġerixxi l-isem. Vjaġġ bil-baħar fuq ċatra, fl-opinjoni tiegħi hemm 7,000 sena ilu. Kien daqsxejn ambizzjuż, ħanajdu hekk. Barra li kien ambizzjuż kien hemm il-biża li taqsam il-baħar, irridu nżommu f'moħħna li dawn in-nies kienu nies superstizzjużi illi kienu jemmnu illi l-baħar biex taqsmu l-ewwel nett trid permess. U meta ngħid permess jiġifieri inti tittamel ritwali u tittamel sagrifiċċji sewwa. Jiġifieri inti qed titlob permess mingħand l-Allat biex tagħmel din il-biċċa xogħol. Mhux qed ngħid li ma setax issir, però jiena qed nitkellmu minn aspett ta' 7,000 sena ilu. Sewwa, ġifieri dawn ma kellhomx mezzi biex jinnavigaw. Bħalma qed ngħidu l-Vikingi għal mod tal-kelma 1300 sena ilu, dan qed nitkellmu 7,000 sena ilu. Ġifieri ma naħsibx li kienet daqshekk faċli illi taqsam 50 mil, għal dan jiddependi minn fejn ser jaqsmu, jekk se taqsam min-naħa ta' fuq ta' Sqallija għandek mal-100-120 mil. Issa dawn meta skont l-ipotezi akademika meta ġew biex jaqsmu biċ-ċatri li kellhom dak iż-żmien sewwa 7,000-6,000 sena ilu, jekk se jaqsmu naf ejja nużaw Pozzallo. Jekk ħajjaqsmu minn Pozzallo diġà għandek 55 mil. Sewwa, jekk se taqsam minn Marsala, ġifieri mit-tramuntana ta' Sqallija, għandek 160 mil. Jekk se taqsam minn nofs minn fejn hemm Agrigento, eżempju, għandek 100 mil. Issa dawn meta ddeċiedu skont nerġa' ngħid meta ddeċidew skont l-ipotezi akademika illi jitilqu minn Sqallija, dawn mill-kosta minn fejn kienu ma rawiex il-Malta, ma kienux jaraw għal-Malta, kif se tara? Aħna bil-kemm naraw il-Sqallija ra daqs x'hija Sqallija. Kif se jaraw għal-Malta dawn? Sewwa ġifieri dawn ma qalu xara ħaninżlu fin-naħa t'isfel ta' Sqallija x'hemmhekk li żjed viċin, dawn ma kellhom l-ebda mod ikunu jafu minn fejn isalpaw li żjed kosta viċin minn Sqallija għal-Malta. Sewwa ġifieri dawn ma nafux minn fejn telqu, ġifieri din it-teorija ma tantx kredibbli meta se nipproġettawha 7,000 sena ilu. Barra minn hekk, jekk
kien hemm xi migrazzjoni sewwa 7,000 sen ilu minn Sqallija da ma nimmaġinux li di tribu qabdu qalu all right ejja ħammorru isek sejjer b'xi cruise liner da rikbu fuq żewġ injamiet marbutin ma' xulxin u tittaqdef. Jiġifieri għandek dik il-perspettiva vasta quddiemek ta' baħar. La taf fejn, la taf xemm, la taf fejn sejjer, la taf ma xiex se tintaqa', dawn qabdu u telqu. Anka navigaturi ta' esperjenza 1000 sena ilu kienu jdumu jippjanaw qabel ma jsalpaw aħseb u wara 7,000 sena ilu. Mezzi kienaw biex jibbaħru, però kif qed ngħid żewġ injamiet marbutin ma' xulxin u kienu jagħmlu vjaġġi distanzi qosra bihom jiġifieri jew inkella kienu joħorġu jazzardaw mill-kosta, joħorġu daqsxejn il-barra biex jaqbdu l-ħut. Xejn iżjed minn hekk, ma kinux isiru vjaġġi ta' 150 u 160 mil. It-teorija li bnejt ma' żmien rigward din it-tema hi speċifikament marbuta mal-ewwel abitanti ta' art vasta fejn illum kull ma fadal minnha din l-art bixejn ħlief il-Gżejjer Maltin. Jiġifieri li l-ewwel nies li kienu jgħixu hawn kien fi żmien fejn il-Gżejjer Maltin ma kienux jeżistu u l-Mediterran bħala baħar ma kienx jeżisti. Issa fl-ipotezi tiegħi l-ewwel abitanti tal-Gżejjer, ma nisewx tal-Gżejjer mhux tal-art vasta qabel id-diluvju, l-ewwel abitanti tal-Gżejjer Maltin, jiġifieri 20 ta' eluf ta' snin wara l-bini megalitiku, ma ġewx 7,000 jew 6,000 sena ilu, imma bejn 3,500 u 3,000 sena ilu. Meta d-distanzi żgħar ta' baħar setgħu jiġu mbaħra u maqsuma kif infatti insibu fir-rekords antiki Eġizzjani u tal-Hittites dwar l-ewwel baħħara fi żmien il-kollas ta' żmien il-Bronż. Dawn in-nies mal-wasla tagħhom fuq il-Gżejjer tagħna sabu t-tempji diġà hemm, però fi stat ta' rovina. Issa skont studju arkeoloġiku dawn in-nies irranġaw it-tempji u bdew jużawhom. Jiġifieri dawn sabuhom hemm u l-istudju arkeoloġiku qed jgħidilna li dawn in-nies użawhom sewwa. Però l-attribuzzjoni tal-bini ta' dawn l-istrutturi skont l-opinjoni tiegħi qed issir b'mod żbaljat. It-tempji nbnew ħafna qabel dan iż-żmien. U għax sibna oġġetti ta' 5,000 sena ilu ġew dawn l-istrutturi ma jfissirx allura li t-tempji għandhom 5,000 sena. M'hemm xejn illi jorbot it-tempji ta' Malta ma' Sqallija il għaliex jekk inti qed tikkonsidra ħajt preistoriku dak ma jfissirx li dik hija evidenza. Sewwa jekk ħanorbtu biss fuq dan l-aspett li ħanorbot iżjed fuq il-qudiem dawn it-tempji kif bdew u x'kienu sewwa se naslu iżjed biex naqdu iżjed minn din il-puzzle sewwa li s'issa hija misterju x'kulħadd għandu t-teorija tiegħu sewwa l-arkeoloġija twassalna sa ċertu punt, però evidenza m'għandna xejn. La darba eskludejt it-teorija ġenerali li tajt li l-ewwel abitanti ta' dawn il-Gżejjer ġew minn Sqallija, allura kien hemm il-bżonn li l-bini megalitiku ġo dawn il-Gżejjer jiġi mbuttat lura b'għexieren ta' eluf ta' snin mid-dati teorizzati. Skont kalkoli li għandi l-migrazzjoni bdiet mill-Afrika bejn 68 u 65,000 sena ilu, ovvjament dawn il-figuri jinstemaw esaġerati. Però meta naslu għad-dettall din it-teorija tibda tagħmel sens. It-tieni fattur li norbot mal-migrazzjoni Afrikana u li fl-ipoġew sibna numru sostanzjali ta' rjus imtawla, ħafna minnhom sparixxew u kull ma fadal xi 8 rjus. Il-prattika ta' deformazzjoni tal-krani għandha rabta reliġjuża u nsibuha fuq kull kontinent, b'mod partikolari fit-tribwijiet u ċ-ċiviltajiet Afrikani.
Issa nafu biċ-ċar illi ġon l-Afrika din il-prattika kienet issir tista' tgħid f'kull post ġo l-Afrika, ġo Nubja, ġo Sudan, ġo l-Etjopja, ġo l-Eġittu, tajjeb, din hija prattika li għadha tintuża sal-ġurnata tal-lum. Barra minn dan insibu wkoll il-fatt patoloġiku fejn jidħlu sintomi li waslu għall-iżvilupp li medikament jissejjaħ tal-assemija li bażikament dan hu kondizzjoni fejn ir-ras tal-persuna tkun tawalija mill-ġuħ, ġifieri it-tarbija titwielet b'rasa twila. Din tissejjaħ dolikosefali u din il-kondizzjoni tintiret. Issa evidenza ta' dal-fenomenu mediku marbuta ħafna mal-kontinent Afrikan fejn instabu ħafna każi kemm preistoriċi u anki moderni. It-tielet fatturu li għalkemm il-darba l-arkeoloġi semmew ix-xepp ta' fdallijiet preistoriċi bejn dawk Sqallin u dawk Maltin, jien ma sibt assolutament xejn, zero, li jista' b'xi mod juri xi tip ta' somiglianza bejn dawn it-tnejn. L-imqades Maltin jeżibixxu arkitettura li ma bħala, b'xogħol ta' aperturi mħaffra direttament ġol-ħaġra, artali dekorati, ftuħ ta' absi fuq kull naħa tal-passaġġ primarju biex ma nsemmux il-kobor tal-ġebel użat, l-orjentazzjoni, il-forma u l-kumplessità megalitika li tpaxxi l-għajnejn anke fl-istat ta' rovini li jinsabu fihom illum. Huwa minnu li fi Sqallija hemm tempji, però dawn it-tempji huma tal-perjodu Elleniku, jiġifieri Griegi, minn 300 sena qabel Kristu sal-ħakma Rumana. Fil-gżira ta' Sqallija m'hemm xejn li remotament jixbaħ it-tempji Maltin u allura fl-opinjoni tiegħi l-ipotezi li kienu Sqallin ewwel abitanti u l-bennejja ta' dawn it-tempji ma tagħmilx sens. Xaqta daw li qed jittammaw fuq bħala bażi għat-teorija li l-bennejja tat-tempji Maltin ġew minn Sqallija huma fdalijiet ta' żmien il-Bronż li jinsabu l-isfel minn Sirakuża ġo Castelluccio ta' Noto. Però bl-ebda mod it-tempji Maltin ma jistgħu jitqabblu ma' sit ta' żmien il-Bronż. Barra minn hekk, Castelluccio fih iżjed katakombi taħt l-art milli ħaġar impoġġi b'forma ta' xi struttura wiefqa. Minkejja dan kollu u la darba t-teorija ħarġet li Sqallin kienu l-ewwel abitanti ta' Malta. Li Sqallin ħaduha for granted li din it-teorija evanġelu meta kif wieħed jista' jara qas nitfa' xepp ma teżisti bejn fdallijiet Sqallin u dawk Maltin. Din il-migrazzjoni telqet minn ximkien fl-Afrika fejn illum insibu d-deżert tas-Sahara sewwa, ma ninsewx li wara d-dilluvju meta l-ilma għala drastikament il-baħar bela 70% tal-art u allura ħafna mill-evidenza marbuta ma' dan tinsab f'qiegħ il-baħar. Ġebel megalitiku ġol baħar Malti jinstab u mhux biss imma anki raddi jew inkella kif jissejħu bl-Ingliż Caltrats. Dawn huma provi arkeoloġiċi li l-firxa ta' dawn il-bini ta' tempji u komplessi preistoriċi jestendu mijiet ta' mili l barra minn xtudna.
U waħda mill-mistoqsijiet ta' dawn il-misteri li baqgħet minquxa f'moħħna hija x'kienu eżatt dawn l-imsejħa tempji? Kevin, inti għandek il-ħsieb li t-tempji megalitiċi għaw Malta għandhom korrelazzjoni mal-astroloġija. Mela, ħanerġa' nitlaq mill-punt fejn semmejt l-ewwel li l-migrazzjoni mill-Afrika fit-teorija tiegħi hija possibbli. Iċ-ċiviltà paleolitika, jiġifieri ta' żmien il-ħaġar bikri, kienet tinkludi f'arkitetti u bennejja ta' kalendarji astronomiċi bla paragun. It-teorija tiegħi però ma tgħidx li dawn qasmu mill-Afrika għal Malta u qabdu jibnu, le. Dawn qasbis kellhom pjan ta' migrazzjoni kif nifhmuh illum. Il-migrazzjoni ta' din it-tribu mill-Afrika bdiet timxi fuq pattern li jsegwi mill-art ċertu kostellazzjonijiet. Allura, dawn mhux darba fost l-oħrajn. Qalu isma' ejja nibdew nibnu t-tempji jew inkella tlaqna noqogħdu Malta. L-istudju li għamilt nebbaħni li din fil-verità ma kienet migrazzjoni xejn. L-istil ta' ħajja unika li kellhom dawn in-nies iddiriġiethom lejn ir-reġjun fil-Mediterran fejn illum hawn il-Gżejjer Maltin. Mela allura aħna rridu naħsbu wkoll illi ġol baħar Mediterran hemm tempji oħra. U dawn it-tempji, ovvjament, jekk xi darba jinstabu b'xi miraklu, se jmexxuna minn fejn ġew daw in-nies skont l-ipotezi tiegħi. Mela dawn terqu mit-tali post ġol-Afrika. M'għandix idea minn fejn sewwa imma għandi ċertu indikazzjoni li din il-migrazzjoni saret mill-Afrika. Dawn bnew tempju, tnejn, wieħed taħt l-art u l-ieħor fil-wiċċ. Sewwa, issa nispjega iżjed il-qudiem x'inhi s-sinkronizzazzjoni ta' dawn iż-żewġ tempji. Mela t-tempju tal-wiċċ kien il-kalendarju. Sewwa, u dan kellu lifespan biex ngħidu hekk ta' 2150 sena. Għajlix ġifieri. Ġifieri li dawn kienu qegħdin isegwu kostellazzjoni jew kostellazzjonijiet illi f'dawn l-2150 sena ovvjament aħna nafu illi xejn huwa fiss, kollox jorbita, kollox jiċċaqla, mhux dik il-teorija medjevali li kellha l-Knisja Kattolika illi kollox huwa fixed, xejn ma jiċċaqlaq sewwa. Illum nafu illi kollox jorbita ma' xulxin, sewwa issa dawn. Peress li f'din il-lifespan ta' dan il-tempju iridu jżommu mod astronomiku l-istudji tagħhom u l-osservazzjoni tagħhom minn din l-istruttura li aħna nsejħula tempju sewwa. Meta bil-kostellazzjoni li jkunu qegħdin isegwu jibdew jidhru partijiet biss, u allura l-perspettiva tal-kostellazzjoni ma baqgħetx tidher sħiħa, dan jibda jindika li t-tempju beda jiskadi. Dan ifisser li t-tempju biex nsejħulu hekk diġà għandu mal-1200 jew 1300 sena kien ikun importanti li l-maġġor parti tal-kostellazzjoni speċifika tkun viżibbli biex it-tempju jibqa' funzjonabbli. Infatti lejn l-aħħar ftit mijiet ta' snin it-tribù tibda taħsiblu biex temigra lejn post fejn il-kostellazzjoni tkun mill-ġdid totalment viżibbli għal 2150 sena li jmiss. Mela da mhux ħajamlu 5 mili, dawn iridu jimxu mijiet ta' mili. Tajjeb biex jibnu it-tieni set ta' tempji, ġifieri wieħed taħt l-art u l-ieħor fuq l-art, waslu dejjem joqorbu lejja l-Gżejjer li llum insejħulhom il-Gżejjer Maltin, dejjem joqorbu. Mhux għax għażlu li jiġu hawn, illa għaliex il-pattern sewwa il-presizzjoni tal-ekwinozzi l-hawn mexjietom għax dawn kienet isegwu skont il-presizzjoni tal-ekwinozzi sewwa. Illa għaliex it-tempji huma kalendari astroloġiċi. Dana it-tempju tal-ġgantija. Issa jekk aħna nimmaġinaw illi hawnhekk għandek koppla biex niftehmu sewwa, jew inkella koppla u koppla oħra, is-saqaf tat-tempju kellu dak li jissejħu conic holes sewwa, toqob koniċi
illi ġejn forma ta' kon, angolati. U dawn kellhom dawn il-conic holes, pattern ta' għal-mod tal-kelma il-kostellazzjoni ta' Orion. Issa, ma' xemx, id-dawl ta' xemx kien jgħaddi minn dawn it-toqob u kienet jindikalek ċertu punti fit-tempju. Sewwa, hawnhekk kienet tifforma l-Orion's Belt. Sewwa, u mbagħad Betelgeuse u l-istilel l-oħra f'kull ponta tat-tempju minn ġewwa, sewwa. Issa ovvjament, meta it-tempju skada, dak ma setax jibqa' jintuża iżjed. Allura kellhom imexxu il-post tat-tempju biex jimbena x'imkien ieħor. Aħna qed nitkellmu mill-aspett ta' Orion biss, imma kien hemm kostellazzjonijiet oħra illi dawn ħansejħulhom hekk l-arkitetti u l-bennejja tat-tempji kienu qegħdin isegwu bħal Alpha Centauri, Canis Major u diversi kostellazzjonijiet oħra. Waħda mill-mistieri li jibqgħu jirbumbjaw ġo moħħna hi kif ċiviltà preistorika eluf kbar ta' snin ilu setat tiddistingwixxi b'mod tista' tgħidha barra minn hawn patterns komplikati ta' kwiebeb fl-ispazju kosmiku mingħajr ekwipaġġ teknoloġiku u avvanzat. Kif setgħu dawn jifhmu x'kienu dawn it-tikek nemnu fis-smewwiet tal-lejl? Kif dawn setgħu b'mod daqshekk metikoluż li tista' sejjaħlu straordinarju joħolqu xjenza sħiħa u komplessa li tidħol matematika u ġeometrija li sallhom preżenti d-dettalji tal-hemm għadhom litteralment jifqgħulek moħħok. Kif komunità ta' bdiewa li ġew Malta fuq ċatra jew qasmu l-Mediterran fuq ġemel setgħu kienu l-grammastri ta' xogħol bħal dan. Jekk ser nibqgħu imwaħħlin mal-parametri limitati biex jenza li jekk ma narax ma nemminx, jew inkella għax barra mill-linja gwida universitarja mela allura ma teżistix. Il-jum li xi darba nifhmu dawn it-tempji kif inbnew kif kienu jaħdmu mhux se jasal qatt. Hemm oċean sħiħ fejn wieħed jista' jasal biex jifhem kif jiddeċifra dawn il-mistieri, nsejħulhom hekk. Però l-universitarju mhux interessat f'alternattivi li jmorru kontra l-linja gwida sistematika u dan u żball kbir fil-fehma tiegħi. M'iniex bl-ebda mod ninkoraġġixxi l-għaxkezza fl-istudju minn bażi ta' twemmin u anqas qed ninkoraġġixxi xettiċiżmu. It-triq tan-nofs fl-opinjoni tiegħi dejjem il-aqwa mezz biex student tal-ħajja jara u jifhem l-istampa kollha sewwa. U ma' dan il-punt nixtieq norbod daqsxejn ta' spjegazzjoni ta' kif ċiviltà preistorika setat kienet avvanzata minn aspett mhux mistenni mill-arkeologu jew l-istudjus konvenzjonali. Sempliċi ħarsa lejn il-piramidi ta' Giza biżżejjed biex tqanqal mistoqsijiet dwar il-preċiżjoni impekkabbli matematika, ġeometrika, ġeografika, strutturali u mitħaġ oħra. Jekk f'din l-istess ċiviltà Eġizzjana kont issib il-fqir u l-injorant, dak li kien jisfen mal-mużika li jdoqqulu ta' fuqu, dak li kien jgħix fid-dlam u li qasjaf xlaqtu, fl-istess ħin kont issib ukoll dik l-istratta ta' fuq il-high class society li jgħixu fil-palazzi li ma jonqoshom xejn. Dawn għal kontrarju tal-maġġoranza li jgħixu fid-dlam kienu edukati fil-filosofija mistika, kienu intelligenti u f'ċertu okkażjonijiet kienu kollu rrief. Ma ninsewx li ċertu monarkiji kienu inizjati f'diversi setet okkultistiċi u kienu wkoll saċerdoti primi tat-tempji ewlenin sewwa. Issa minn dan l-aspett, allura dawn kienu omnipotenti tista' tgħid u l-immaġinazzjoni ta' ċertu persuni fil-quċċata tar-renju stramba kemm stramba kienet issir realtà issa kif ukoll il-puntu li n-nies ta' 6,000 sena ilu li skont it-teorija komuni biex nużaw il-kalkolu ġenerali qas kienu għadhom skavaw il-metallurġija biex joħolqu ħadid b'saħħtu kienu jużaw skriepel u srieraq tar-ram u fl-istess ħin kienu arkitetti ta' strutturi u invenzjonijiet tal-meravilji. Jista' jkun da.
ma jistax ikun. Illum qasbis noħolmu kif naqbdu nibnu piramida ta' 5 solari bi blokok ta' ġebel ta' 2 tonnellati u nofs kull waħda ħseb u wara kemm ser nibnu piramida tal-fuq minn 40 solar b'għodot tar-ram bil-ħbowla u bil-bejjem. Ġifieri mill-aspett akademiku konvenzjonali hemm teorija kemm trid, però s'issa l-ebda waħda ma tagħmel sens jew tal-inqas titfa' ta' dawl kredibbli. L-unika teorija li tagħmel sens hi tal-Franċiż Joseph Davidovits li fassal l-ipotezi dwar kif il-piramidi ta' Giza setgħu innew minn ġebel ta' geopolymer konkrit. Il-fatt li llum għandna teknoloġija avvanzata ħafna, studjużi ta' fama mondjali, il-vantaġġ li llum nistgħu nħarsu lura u nanalizzaw l-istorja ċentimetru b'ċentimetru u l-fatt li minkejja dan kollu għadna nilagħbu bil-mistoqsijiet. Ipprova ċara kristall li sal-lum għadna qasbis nistgħu nifhmu l-iżjed dettalji elementari dwar il-bini li nbena bi preċiżjoni impeccabbli elu kbar ta' snin qabilna, bini li llum niksbuh biss b'inġenji u b'teknoloġija moderna. Il-metodi għodot ta' kif u biex inbnew dawn l-eġubijiet litteralment tal-blieħ eluf ta' snin ilu skont l-Università kienu primittivi. Issa, nixtieq nistaqsi mistoqsija sempliċi dwar dan. Ipprova produċi blokka tal-qawwi. Berba tifċaċa tlixxi perfetti bi skarpell ta' żonqor u wara jekk irnexxilekx. Li qiegħed nipprova ngħid jienu li teknoloġija avvanzati kien hawn, imma spiċċaw konfiskati għal diversi raġunijiet u waħda minnhom hi din. X'ser nagħmel bil-lawrea fl-arkeoloġija jekk li studjajt matul is-snin issa m'għadux validu għax instab differenti minn dak li tgħallimna. Jiena ġejt għand Sergio, l-Stone Pecker, sewwa Sergio huwa skultur ta' esperjenza u infatti nixtieq nistaqsih żewġ domandi rigward ħaġar kif seta' inqata' sewwa qed nitkellmu minn aspett ta' 7000 sen ilu, kif seta' inqata' mill-art nies kienu jimplementaw għodda tal-ħaġar sewwa, jiġifieri qed insemmu fil-fażi ta' żmien il-ħaġar aħna dak iż-żmien ma kienx hemm ħadid u allura daw kienu jużaw għodot tal-ħaġar biss, għodot tal-ġebel biss sewwa. Mela, kieku jkolli nistaqsik, Sergio, biex nibnu tempju illum. Sewwa, irridu naqtaw ġebel aħna mill-art bi skriepel u mazzett ta' jien naf xi għodot ġebel qiebes ħafna. Jien naf obsidjan jew żnier jew ħadet ma kienx hawn. Inti kemm tħares lej din it-teorija bħala kredibbli, taħseb li kienet possibbli illi jużaw għodot tal-ħaġar biex jaqtaw dawn il-ġebel, aħna mhux qed nitkellmu ġebla tal-lum, qed nitkellmu vażi kbar blajjed ta' 10 tonnellati u 15 tonnellata sewwa, issa di tista' tinkisillek, tista' tmurlek, tittoqgħod tilab magħha. Inti bħala bniedem ta' esperjenza fil-ġebel, kif tħares lejha din it-teorija? Mela, li hemm li tista' tuża Palasp ma jafossi xi skuk tal-injam, skuk tas-siġar dak kienu jeżistu. Imma mbagħad biex tinqata kif qed tgħid inti jekk tiġik ħażina qed tittilli xi jagħmel inti tajta raff. Imma biex iġġiba 180 eżatt biex niftehmu, tittuża bil-fors
ħadid jew azzar. Għax inti biex għalkemm jekk inti biex inti ġandek ġebel li użonqor, da mhux franka biex niftehmu. Tal-qawwi. Parti l-esterju kienu jużaw tal-qawwi. Tal-qawwi. Ma jekk inti għandek tal-qawwi, ma oġġett iktar jibes. Issa biex ma ħadna rridu nil-lamanaw l-ħadi, il-ħadi mhux ħajkun. Ma kienx jeżisti dak iż-żmien. Allura jien bħala bliedem tal-lum tal-Wara Kristu sawa ħanuża l-azzar jien. Għalkemm jien uħobb nuża l-odda tal-idejn, ma ngħid għandhom naqrek ta' milli kieku ħoqgħod nuża grinders u chasers. Jien peress naħdem l-odda tal-idejn, għandhom iktar diġà lavor qed nuża azzar. Ma ngħid għandi l-vantaġġ tal-azzar, huma dak ma kellhomx il-vantaġġ. Ma għandhom xi ħaġa qasna fuq xini biex taqtol ġed daqshekk. Teorija konvenzjonali jgħidulek illi dawn kellhom modot ta' ġebel jibes ħafna sewwa. Issa anke meta tkun qed taħdem fuq xogħol. Inti jekk tuża skripel tal-azzar, xorta tittoqgħod tillimhom kull sejja u kull kemm. U x'veru, ġifieri l-iskarpell se jittiekel max-xogħol naħseb u wara skarpell tal-żniet. Mela allura naħseb hija daqsxejn biċċa xogħol jibsa immens jekk mhijiex impossibbli din sewwa, imma dik hija teorija ġenerali konvenzjonali. Nagħmlu mod irnexxielna naqtawha din il-blata u marret ħażin. Sewwa minflok marret dritta, marret ilna ħażin, marret ħażin aġeb. Mela rridu noqogħdu ntajru u mbagħad irridu nillixxaw x'hekk inħarsu lejn ix-xogħol li nsibu fit-tempji ma nħarsux lejhom kif qed narawhom illum wara eluf ta' snin. Li huma mikolin diġà. Mikolin, ġifieri. Irridu aħna nużaw daqsxejn ta' perspettiva kif setgħu kienu dak iż-żmien. U għalli huma nkallu, għalli huma qegħdin għadhom tajbin, 7,000 meta llum iktar l-bilet għallum ġifieri wara 5 snin. Kif taħseb li kien hemm xi teknika biex tillixja tal-qawwi? L-ewwel semmejt li xi jew Adam, inti għandek imma l-Adam forsi biex tnaqqax, għax inti biex terfina titgħamel bil-Adam fuq iż-żonqor naqra jebes. Mhux naqra jebes ħafna. U biex nillixjaw, biex nġibuh, ma jgħidux lix ħafna, ma nġibuh daqsxejn. Tista' forsi tuża l-franka fuq il-qawwi, peress issa veru l-franka iktar soft ħafna fejn il-qawwi. Imma u tintorok b'dan il-mod, imma xorta ma naħsibx li għandek l-effett. Bħala ma ngħidu aħna nafta sandpaper fuq ma għandekx l-effett. Ġifier huma dan ħafna teoriji li joħorġu mill-università aktar xi jkunu magħmulin kif dejjem minn nies li inqas li jkunu esperjenti fix-xogħol. Allura inti la ma taħdemx fix-xogħol tivvinta ipotesi u teorija. Ġifieri inti ma taqbilx mat-teorija konvenzjonali tal-ġebel, eżatt. Illi dawn inqataw. Ħaġa oħra biex inti tillixja. Inti tagħmel iktar circumference, ġifieri taqbad iktar biex. Ma trid iġġib minn dal-ġebel trid iġġib ħafna kwantitajiet. U dejjem tittiekel u dejjem tarmi u dejjem ġifieri kellek mhux iġġib oġġett żgħir naqsek. Għax dak ikun ħadd naqqax għarrajt. Għax ħadd tuża lilu dejjem. Imma tarġa biex torok trid iġġib kwantitajiet kbar minn dal-ġebel qegħdin jgħidu huma. Imma ngħidu li kellhom dawn il-kwantitajiet. Li ma nimmaġinax li ma kienx hawn. Diffiċli wkoll. Però naħseb li huwa possibbli illi dawn jottienu dik it-tip ta' riżultat, dik it-tip ta' perfezzjoni illi xekk inħarsu mill-perspettiva mhix tal-lum ta' 7,000 sena ilu. Dawn ma kienux nies primittivi kif naħsbu, dawn ma kienux nies tal-erin, dawn kienu nies li kellhom teknika avvanzata biex ħarġu b'dan it-tip ta' strutturi. U b'din it-tip ta' metodu biex ikaxkru l-ġebel biex qataw il-blajiet. Għandek fażi hemm ħafna fċaċa. Aħna qegħdin nitkellmu waqt li nqataw u qed jinħadem mbagħad għandek meta ħinġar u jarġa' jitpoġġa. Hemm ħafna affarijiet li titħareġ, ġifieri aħna s'issa wasalna hawnhekk. Jiġifieri biex jinqataw bodot tal-ġebel. L-ewwel semmejt li l-ispnajjar x'inhu ma dawn. Dak huma l-ispnajjar, ma skuk tas-seġar idhom skuk tas-seġar dak iż-żmien kienu ħajkunu skuk tas-seġar. Flok joqogħdu jagħmluhom il-ħadid, imbagħad tarġa' tmur ħażin. Dawn kienu jkunu tejper xi jattawhom. Jista' jkunu. Imma jien naħseb li kienu jkunu iktar attont milli għax intu biex tagħmilha tejper l-injaw speċjalment. Irrid ikollok tarġa' inti ikollok l-azzar hemmhekk tarġa' biex tagħmlu tejper. Nagħmlu ma għandek il-flint. Ħal jużaw Ma da ġebel kbir, da mhux qegħdin ngħidu aħna lanza żgħira. Ngħidu r-ras tal-vleġġa bil-flint kienet ta' ħafna. Illi
tista' tagħmilha Imma biex taqta' tip ta' ġebel trid ikollok skuk ta' seġar. Inti biex iddaħħal dawn l-isnajjar ġorġa bla inti tagħmel qataw. U mhux hekk. U jekk se toqgħod ittihom u inti se tżid l-ilma, ovvjament, il-ponta tisfel. Se titaqta, niġu ma tantx support. Jista' jkun dak iż-żmien, għax dak forsi minn żmien ir-Romani u l-Griegi forsi ġeddel biċ xogħol tal-kanal, iħaffru ma tidaħlu l-injam. Li fil-sħar ħanedulhom spray. Imma tarġa' forsi kellu jagħmlu t-toqob, imma biex tagħmel it-toqba. Ġu tibl-injam biss ma tix ħafru, għax il-ġebel stess aħseb wara. La l-injam lill-injam. La ġebel u laqqas taruk tal-lazzar, x-lazzar u għaw il-żorqor biex niftemu tarġik tarija bes mill-ġebel. Ħafna. Allura, tittamel it-toqba, titprepara t-toqba biex tfaqqa il-ġebel. Ġifieri, it-teorija konvenzjonali li dawn qataw il-blajjet enormi bodot tal-ħaġar stess hija mhix uġieħ ta' ras biss, imma fl-opinjoni tiegħi hija impossibilità. Il-pedamenti tas-sistema edukattiva kif inhi mibnija huma bbażati fuq stejjer totalment iffabbrikati fuq l-aspett primittiv. Dak l-aspett li rnexxielhom jitmawlna, l-aspett li fi kliem ieħor li fil-preistorja kulħadd kien salvaġġ u jgħix ġewwa l-għerien tal-poplu ordinarju biex niftehmu, waqt li l-aspett ieħor dak tal-komunità suprema u superjuri qed jiġi intenzjonalment mitfu. Ħarsu lejn kif dejjem ħadmet l-umanità. Għandek iċ-ċiviltà propja, dik sofistikata u avvanzata, li għandha ħarsa panoramika fuq kollox u fuq kulħadd, u imbagħad għandek il-bniedem ordinarju tal-massa, dak li jaqlaħħa u jikolla, dak li moħħu jwassal sa ċertu punt, dak li mhux ekwipaġġat, mhux sofistikat u mhux avvanzat minn ebda mod partikolari biex jfassal u jibni strutturi llum huma l-enigma ta' kull inġinier. Aħsbu daqsxejn dwar din. Jien tal-fema li min kien involut fil-bini ta' strutturi megalitiċi bħal dawk li jinsibu Malta llum u dawk ta' l-istess kalibru f'pajjiżi oħra ma kienx jgħixu l-għerien, ma kienx primittiv u ma qatax blajjet enormi b'għodda tal-ħaġar rebes jew inkella iżjed il-qudiem b'għodda tar-ram. Jien inħoss li waqt li n-nies involuti fit-tbatija tal-bini kienu nies ordinarju jgħixu ġol għerien. Waqt li dawk li min-naħa l-oħra kienu involuti fil-filosofija, fit-tfassil u fil-metodi avvanzati ħafna ta' kif kien isir il-bini tat-tempji, kienu nies verament intelligenti, ta' klassi u b'diversi passi l qudiem il-kumplament tal-umanità. U żball li inpoġġa lil kulħadd ġo l-istess keffa, li kulħadd dak iż-żmien kien primittiv. Infatti l-iżball għadu jippersisti sal-lum, għax il-kreditu tal-eġubijiet strutturali jingħataw lill-komunità tal-għerien, nies li ġeneralment kienu jgħixu ħajja sempliċi. Meta tibda taqqat it-tiket ma' xulxin, it-teorija li t-tempji ma jistużi huma letteralment opra ta' komunità ta' bdiewa u rajja tibda tinstema' bla sens u bla bażi. Eżempju tajjeb ħafna hu t-tempju tal-Imnajdra. Irħsieb li konsista biex dan il-ġwajjel inbena qatt ma seta' kien maħsub infassal u mibni mill-cavemen li konna għadna nsibuhom hawn Malta sas-seklu 19. B'kull rispett issa, kieku dawn in-nies kienu daqshekk kapaċi u avvanzati ma kienux jażlu li qattaw ħajjithom ġewwa għar. Kull teorija universitarja hija bbażata fuq l-ordinarju u l-primittiv. Però min għandu nitfa' sens komun jirrealizza li xogħol bħal dan hu impossibbli li jsir b'dawn. U b'din il-preċiżjoni. Min
allura kienu dawk li bnew dawn it-tip ta' strutturi. Xi komunità neandertali kif infatti jiġu eżibiti fil-mużewijiet universitarji, jew inkella nies li tant kienu avvanzati li jekk il-verità dwarhom toħroġ fil-beraħ tkisser it-tagħlim u t-teoriji arkeoloġiċi konvenzjonali kollha. Il-possibilità biex blajjet inqatgħu ġew maħduma kif hu spjegat mill-aspett akademiku, jiġifieri l-ħaddiema użaw għodda tal-ġebel, fil-fema tiegħi hi dubjuża mhix ħażin. Għaliex biex tikseb dan it-tip ta' riżultat, l-għodda jridu jkunu ta' materjal ħafna żjed jieles mill-blat li jinqata' mill-art, materjal li ma jitfarrakx meta wieħed isammar fuqu sewwa. Ma ninsewx li l-partijiet esterjuri tat-tempji huma tal-qawwi li hu materjal b'saħħtu immens u li jiflaħ l-elementi staġjonali seklu wara ieħor kif infatti juru t-tempji. Kif spjegalna Sergio, biex jinqata' ġebel kbir sa 2000 sena ilu fost diversi metodi oħra kienu jintużaw spnajjar jew filsa tal-injam. Dawn is-spnajjar kienu jissamru ġoqqata ta' ftit ċentimetri fond li tkun preparata minn qabel fil-blad bl-intenzjon li dawn is-spnajjar jissaqqew bl-ilma, jismnu u jaqsmu l-ġebla. Però dan il-metodu għalkemm seta' japplika fuq materjal ta' franka li huwa rtab, żgur li ma jaħdemx fuq iż-żonqor u l-qawwi għax is-saħħa tal-espansjoni tal-injam jew spnajjar mhux ser telep is-saħħa taż-żonqor u żgur ma jkunx biżżejjed biex jaqsam dan it-tip ta' blad. U l-injam jispiċċa allura impriġonat ġol ġebla mingħajr ma jagħmel xogħlu. U allura nistaqsi, x'materjal jibes li ma jitfarrakx bid-daqqiet seta' intuża biex inqata' dan l-ammont ta' blad f'forom u kobor differenti. Fil-verità, fir-rekord storiċi jinsibu li ħadid ilu jiġi maħdum minn 10,000 sena qabel Kristu. Din diġà indikazzjoni ċara li seta' kien hawn xi forma oħra ta' għodod barra dawk tal-ħaġar, però hija ma naġlux. Għal xi forma ta' tweġiba ma naħsibx li ħafna fejn iddur, u allura ser indur lejn l-inqas post li wieħed jista' jiġi f'moħħu. Il-ktieb tal-Ġenesi. Hawn wieħed jiltaqa' ma' stejjer bombastiċi ta' strambizza li ma bħala. Insibu wkoll li wieħed mill-ewwel ħaddiema tal-ħadid kien kontemporanju ma' Noe li skont il-kronoloġija biblika kien jgħix bejn 40,000 sena u 5,000 sena ilu. Ovvjament, irridu nħarsu lejn dawn ir-rakkonti minn aspett partikolari u mhux neċessarjament minn aspett storiku, però istramba li personaġġ li kien jgħix 20,000 ta' snin ilu kien metallurġist meta l-akkademiċi jgħidulna li żmien il-ħadid beda 3,000 sena ilu. Bl-ebda mod mu qiegħed nirreferi għal ħadid tazzarjat, però ramu brons huma ħafna iżjed b'saħħithom minn kull tip ta' għodda magħmula mill-ħaġar. Il-metallurġija fil-Bibja tissemma fi żmien remot ħafna u tinstema' stramba wkoll li nies primittivi 20,000 ta' snin qabilna kienu diġà jafu l-alkemija tal-ħadid. Veru, huwa fatt li rakkonti li nsibu fil-Ġenesi nkitbu 3,000 u 2,000 sena qabel Kristu u allura l-awturi ma kellhom l-ebda provi ta' dak li setgħu ġara 1000 ta' snin qabilhom. Imma mbagħad min-naħa l-oħra jien nistaqsi biex dawn l-awturi kitbu dettall u għaddew informazzjoni dwar metodi letteralment avvanzati ħafna iżjed minn dak ta' żmienhom u semmew teknoloġiji li strambament jixbħu lil tagħna llum. Bil-fors li dawn il-metodi u teknoloġiji kienu diġà jeżistu, trid tkun oltre koinċidenza perfetta li dawn id-dettalji insibuhom miktuba minn kull ċiviltà ġo kull kontinent. Finalment, biex ma nkunx prożuntuż iżejjed, din id-domanda ser inħallija f'idejkom. Jekk bodda tal-ġebel ma setax inqata' blat tal-qawwi mill-art biex bih imbagħad inbnew it-tempji, mela allura biex ħadmu l-bennejja preistoriċi jekk ma kellhomx ħadid.
jew kellhom? Mela, Kevin, it-tempji ta' taħt l-art u t-tempji ta' fuq l-art. X'korrelazzjoni hemm bejniethom? Ela, kif indikaj diġà hemm dan il-pattern li kienu jsegwu sewwa fil-migrazzjoni kienu jinbnew żewġ tempji, wieħed fuq l-art u l-ieħor kien jitħaffer taħt l-art. Issa, skont it-teorija tiegħi dawn għandhom relazzjoni sewwa flimkien, sinkronizzata. Għandek it-tempju li kien jinbena fuq l-art fejn kienu jisiru is-sagrifiċċji u għandek it-tempju ta' taħt l-art illi mbagħad dak se joħolli r-rwol ta' meta s-sagrifiċċju jsir. Mela, is-sagrifiċċju kien isir fuq nies illi kienu joffru lilhom infushom mod volontarju biex jissakrifikaw lilhom infushom sewwa. Issa, hawnhekk tidħol ħafna dik il-filosofija tal-ħajja eterna. Sewwa. Mela, meta il-persuna tinqatel mod b'dan is-sagrifiċċju bir-riti u bir-ritwali sewwa, il-ġisem kien jittieħed ġo l-ipoġġew. Sewwa, issa. Il-ipoġġew x'inhuwa? L-ipoġġew qed jissimbolizza fl-ipotezi tiegħi il-ġuf tal-omm. Għalhekk dan it-tempju uniku fl-Ewropa u possibilment fid-dinja insibuh fil-fond tal-art, fid-dlam u fejn hemm l-ilma, ma ninsewx li din iċ-ċiviltà kienet ossessjonata bl-alla tal-fertilità u infatti minn hawnhekk li l-wieħed irid joqgħod attent biex jifhem l-irwol ta' dan it-tempju. L-ipoġġew kien jaħdem b'mod sinkronizzat mat-tempju tal-wiċċ, ġifieri dak terran li kien imsaqqaf. U li minnu dan kont tidħol biex tinżel ġo tempju sotterran, dak li nsejħulu l-ipoġġew. Kelma li ġejja minn żewġ termini Griegi, ipo, ge, taħt l-art. Fit-tempju terran kienu jissakrifikaw u f'dak sotterran kienu jintombaw bit-twemmin tar-rinkarnazzjoni mill-ġuf tal-omm, ċoja mit-tempju sotterranju li jissimbolizza il-ġuf tal-alla tal-fertilità. Hemm simbolizmu marbut mar-ritwal ta' twelid mill-ġdid jew inkella mar-rinkarnazzjoni li kien iseħħ billi katavru jiddaħħal fil-parti fejn illum tissejjaħ l-Oker Hall fejn kien isir ir-ritwal ta' rinkarnazzjoni. Ovvjament, wara li l-ġisem jgħaddi mir-riti funerarji, kien jitpoġġa ġewwa waħda mit-tombi li nsibu l-ipoġġew. Is-Sleeping Lady fl-ipotezi tiegħi hi mara mejta u tissimbolizza r-rinkarnazzjoni fis-sens li l-ġisem miet, però l-assenza spiritwali ma timtem qatt. U allura f'dan irridu nosservaw il-pożizzjoni figurattiva tal-mara rieqda li tirrappreżenta l-ħajja mill-ġdid. Is-saqaf ta' din l-istess kamra, jiġifieri l-Oker Hall, imimlija bi spiralli li s-simboliżmu tagħhom marbut mal-ħajja eterna u mat-twelid mill-ġdid. Dan insibuh fil-ktieb tal-Ġenesi wkoll fejn l-awtur sakru mas-siġra tal-erf isemmi wkoll is-siġra tal-ħajja. Ftit wara isemmi li l-bniedem u maħluq minn Alla fl-istess immaġini u xbija ta' Alla u dan ifisser li l-assenza ta' Alla hija infinita u allura l-assenza tal-bniedem hija infinita wkoll. Fuq dan id-dar qed naraw din il-pjanta sewwa li hija letteralment is-siġra tal-ħajja. The Tree of Life. Qed narawha tiela skala fuq skala. U dik hija l-ħamrija, l-art li ġej minn Mother Earth.
Di magħmula minn Maderert ukoll. Din qed naraw attikjata u d-dija tal-artal huwa attikjat ukoll. Għal-ħamrija. Nista' nevolvi ħafna żjed dwar dan l-element mistiku u spiritwali, però biex nagħti spunt qasir. L-antiki sa minn l-eqdem ċiviltà u l-eqdem tribujiet preistoriċi l-arfien tagħhom minn dejjem kien li l-ġisem fiżiku ġej mill-art u jiekol mill-prodott tal-art, allura il-ġisem hi l-art li mixejn ħlief id-dinja fiżika. Infatti, insejħula Mother Earth. Dawn l-antiki kienu konxi li la darba l-esperjenza tal-ġisem fil-ħajja materjali qed intemm, il-ġisem rid jerġa' jmur lura għand ommu. Mhux ta' bxejn, ġifieri il-ġisem jindefen ġal-art. Però żaq l-art hi wkoll il-ġuf tal-omm li twellet mill-ġdid. Din bispunt qasir dwar l-arti mistika li jimbagħad magħha hemm il-kunċett divin fejn jidħlu r-ruħ u l-ispirtu. Ir-ruħ huwa l-ħajja u l-ispirtu huwa l-konxu. Jekk wieħed jinnota, dawn huma t-tliet personalitajiet li anki l-Knisja Kattolika semmi sewwa, tliet persuni falla wieħed. Is-saċerdoti ta' żmien il-bronż, ta' żmien il-ħaġar, saċerdoti għexieren ta' eluf ukoll qabel il-fidi nisranija ma kellhom bżonn l-ebda introduzzjoni tal-aspett divin. Kif diġà semmejt, infatti wieħed mill-awturi sakri tal-Ġenesi jagħmel enfasi dwar kif il-bniedem mhux bija tas-sors etern fis-sens li waqt li l-libsa tintuża, ġifieri l-libsa qed nirreferi għall-ġisem sewwa, waqt li l-libsa tintuża tintrema. Ġifieri meta inti ġismek jiskadi ma jibqax jiffunzjona, allura l-ispirtu irid joħroġ minn ġol ġisem għax ma jistax jopera ġo din il-vettura li jissa m'għadix taħdem sew. Mela allura il-ġisem jintrema. Però l-assenza divina ma tmut qatt. F'termini sempliċi li poġġew kien il-post li jissimbolizza l-ġuf tal-omm fl-ipotezi tiegħi fejn il-ġisem jerġa' jintegra u fejn l-assenza divina terġa' tinkarna f'ġisem ġdid b'kontinwazzjoni mal-ħajja preċedenti. Dana kien it-twemmin li jorbot fi ftit kliem dawn l-aspetti funerarji sewwa biex meta persuna tmut jew tiġi sakrifikata ġisimha jintegra fl-art sewwa, imma imbagħad dan isir minn aspett u bit-twemmin li l-ħajja ma tintemx hemmhekk, imma se tkompli f'ġisem ieħor, jiġifieri minn aspett ta' reinkarnazzjoni. Il-passaġġ mill-immaterjal għal materjal x'inhuwa mhix l-omm? L-omm hija l-omm iġġibek fid-dinja, l-omm iġġibek fid-dimensjoni fiżika, mela allura dan it-tempju speċifikament li qed jissimbolizza l-omm inti tidħol ġo fih biex terġa' tinkarna, biex terġa' tibda ħajja wara. Dettalli li forsi jista' jagħtina iżjed indikazzjoni brabta mal-omm fis-sens tal-ipoġġew u mat-tempju l-oħra hija l-qagħda is-sura tal-omm tal-mara sewwa il-mara tal-fertilità. Insibu illi l-istess formazzjoni tat-tempju il-qatt u l-idejn ir-riġlejn għandhom l-istess sura. Skont l-ipotezi li ħdimt fuqha bejn l-2010 u l-2012 li poġġew preżenti u biss parti mill-kumpless enormi li jestendi lejn tal-ħorr fejn illum hemm iċ-ċimiterju tal-Addolorata.
F'Tal-Ħorr kienet saret sejba ta' fdalijiet funerari, skanietru, xi fuħħar fost oġġetti oħra. Minn dan l-aspett, peress li llum hemm l-Addolorata u qabel l-Addolorata sa minn żmien il-Feniċi, ġifieri 700 sena qabel Kristu, l-inħawi kienu diġà jintużaw bħala sit marbut mal-mewt u t-tfin. Allura l-ipoġew ħa konnotazzjoni relatata mal-mewt u t-tfin. Sa ċertu punt, hi raġonevoli li wieħed jassoċja l-ipoġew ma' attivitajiet funerari. Infatti, anki hemm studjużi barranin jirreferu għall-ipoġew bħala mass graveyard, però dan ukollu żbaljat fl-opinjoni tiegħi, għax l-ipoġew fil-kumplessità tiegħu kellu funzjonijiet differenti u parti żgħira biss kienet tintuża għal preservazzjoni tal-ġisem wara l-mewt. Il-bqija tal-kumpless kien iservi għal attivitajiet vari. Allura bl-ebda mod ma nistgħu ngħidu li l-ipoġew kien ċimiterju preistoriku sewwa għax inkunu qegħdin nisbaljaw. Meta l-iskavi ta' l-ipoġew bdew, fis-sena 1903, jiġifieri 4 snin wara li s-sit instab inċidentalment waqt ħaffir biex jsiru ċisterni moderni għaż-żona urbana ta' Raħal Ġdid. L-Ingliżi kellhom f'idejhom intelligenza dettaljata top secret tad-dinja sotterranja taħt Malta u Għawdex. U raw kif għamlu biex jikkontrollaw l-iskavi kemm jistgħu. Il-patri Ġiżwit u arkeologu Fra Manuel Magri li kien is-surpretendent tal-iskavi tal-ipoġew twaqqaf minn xogħlu wara li naqas milli jikkataloga numru ta' fdalijiet ta' għada. Ir-raġuni għal konsul pubbliku hija din, però jien inħoss li t-terminazzjoni tas-surpretendenza ta' Fra Magri fuq l-iskavi tal-ipoġew kienet ta' natura differenti li setat tmur kontra twemmin ġenerali. Minflok Magri kien imbagħad inħatar l-arkeologu Themistokles Ammit li kompla l-iskavi. Issa, ir-reġistru fejn kienu jsiru il-katalogi tas-sejbiet u d-dettalji arkeoloġiċi b'kombinazzjoni nisew jieħduh mingħand Fra Magri wara li dan kien twaqqaf mill-kariga tiegħu. Konvenjentament għall-Brittaniċi Themistokles Ammit ingħata t-titlu ta' Sier waqt li Fra Magri miet fit-Tunezija u l-katalgu tal-iskavi tal-ipoġew fi żmien l-amministrazzjoni tiegħu ma nstabx. Fl-istudju tiegħi nitfadaw ġdid fuq l-opinjoni li seta' kellu l-Ġiżwit Fra Magri dwar is-sejbiet li għamel f'diversi siti arkeoloġiċi kemm f'Malta u anki f'Għawdex, sejbiet li kien jorbothom ma' ċiviltajiet tal-perjodu Paleolitiku kif isemmu l-awturi tal-Ġenesi fi żmien li kienu jgħixu nies ta' statura ġganteska. Insemmu żewġ eżempji bħal-Ġgantija u l-ħaġra ta' Sansuna. Ta' reliġjuż li kien Fra Magri seta' kien influenzat mir-reliġjon li kien iħaddan, però seta' ma kienx. U jekk ma kienx, mela allura rridu nistaqsu. Ta' espert arkeologu li kien. Ir-raġuni ta' twaqqif minn xogħlu kienet verament dik li niżla fl-istorja? Jew kien skava xi ħaġa li kieku ħarġet fil-pubbliku kienet titfa' l-kredibilità arkeoloġika taħt dawl totalment differenti minn dak li jriduna nemmnu. Ser Themistokles Ammit kompla bl-iskavi li kienu mħarsa immedjatament mill-lajn arkeoloġika militari Brittanika li kienu
dak iż-żmien qed jikkompetu mal-Ġermaniżi u ma' qawwiet politiċi u militari oħra kemm fl-Ewropa u anki barra mill-Ewropa. Meta x-xogħol arkeoloġiku fl-Ipoġġew intemm sal-ġurnata tal-lum, id-dubji baqgħu jippersistu jekk kienx hemm xi bibien, twieqi jew passaġġi li ingħalqu b'mod li dan ma jidhirx. Jien niddubita wkoll li kieku l-iskavi baqgħu għaddejjin il-kumpless tal-Ipoġġew illum għandu firxa estensiva sa tal-Ħorr u l-Addolorata. Aħsbu fil-provinċja tal-Kapadoċċja fit-Turkija fejn hemm il-kumpless preistoriku kolossali sotterranju ta' Derinkuju. Ġewwa dan il-kumpless ġigantesk kienu jabitaw mijiet ta' nies. Fl-ipotezi tiegħi l-Ipoġġew u Derinkuju ta' Malta. L-eluf ta' Adam li nstabu ġol Ipoġġew kienu wisma ta' persuni li tpoġġew ġol ġuf, jiġifieri ġol tempju, u dawn poġġew hemm bil-fidi u twemmin li dawn jerġgħu jinkarnaw. Is-sejba ta' Adam kienet il fuq minn 33,000 biċċa li jikkwantifikaw bejn wieħed u ieħor madwar 6,000 persuna. Is-sejba ta' Adam li saret ġol Ipoġġew kienet waħda stramba immens fejn il-fdalijiet skeletali ma ġewx misjuba preservati b'rispett skont il-proċess funerarju imma ħallata ballata. Tista' tgħid li l-mod ta' kif instabu l-iskeletri kienu wieħed remot mill-aspett normali tal-proċess funebru. Mill-esperjenza l-arkeologu jippretendi li jsib hemm fdalijiet sħaħ kif setgħu kienu mpoġġija mid-deffiena. L-arkeologu jippretendi wkoll li jsib oġġetti li l-mejjed kien juża matul ħajtu mdawr miegħu. F'ħafna każi normalment il-ġisem kien jindifen jew jitpoġġa orjentat lejn xi direzzjoni jew f'xi pożizzjoni partikolari. Fl-iskavi tal-Ipoġġew però xejn minn dan ma nstab. Li nstab kien litteralment xokkanti. Taħlita sħiħa ta' għexieren ta' eluf ta' Adam, ħafna minnhom fi stat ta' trapp. Is-sejba tal-iskeletri barra li kienet stramba u xokkanti kienet kaotika għall-aħħar. Għexieren ta' snin wara li ġew dokumentati kemm is-sejbiet kif ukoll l-istat tan-natura u d-depożitu li nstabu fih l-Adam bdew ifaqsu t-teoriji. Ħafna minnhom marbuta ma' setet preistoriċi marbuta mal-mewt u li l-Ipoġġew ma kien xejn li fossa li fih kienu jarmu l-mejtin. Infatti il-baruni u arkeologu Andrew Colin Renfrew mill-Università ta' Cambridge fl-analiżi arkeologa tiegħu sejjaħ is-sit tal-Ipoġġew bħala Charnel House. Din u teoriji simili li nibtu matul is-snin kienu kollha miżgwidati. Irrelevanti l-edukazzjoni warahom, sewwa, fl-opinjoni tiegħi it-ħarbit li nstab fl-Ipoġġew ma kienx ġej mill-bniedem, speċjalment mill-komunità ta' żmien it-tempji, u jien konvint minn dan. L-iġsma ta' dawn in-nies mhux talli ma ntremewx b'mod kaotiku ġo fossa tal-mewt imma talli matul it-tfin il-komunità segwit ir-riti funerarji kollha kif kien jistħoqilhom il-mejtin. Issa, skont studju li sar, il-kaws kollu ta' Adam
ġo xulxin fl-ipoġew ġie kkawżat minn arar vjolenti ta' ilma li jerreq kompletament it-tempju u l-madwar u ġab kollox minestra waħda. Saħansitra ħafna minn dak li kien preservat ġewwa spiċċa nġar barra u wara eluf ta' snin reġa' ndifen kompletament taħt sedimenti ta' tajn u ħamrija. Il-kwantità ta' għadam li nstabu barra mit-tempju ta' fuq l-art mill-ewwel beda jiġġenera ħsibijiet li din kienet xi 17 ġimiterju preistoriku u l-għadam flimkien ma' brazzoletti, ġiżerajjen, għodot, figurini, għadam ta' annimali u seashells fost oġġetti oħra nstabu mitfuna f'depożiti li interessanti immens jissejjaħ alluvjali jiġifieri ħamrija u torba li jinġarru minn xi tip ta' arar kbir ta' ilma li litteralment erreq dawn it-tempji. Infatti fir-rapport bil-miktub Themistokles Hammet kiteb li d-depożitu ta' ħamrija u torba li nġarru tkaxkar minn barra għal ġewwa kien ta' metru font. L-istess forma ta' depożitu ta' ħamrija u torba instab ġewwa l-ipoġew ukoll. Issa xi jfisser dan? Jien naħseb li dan l-arar kien ġie kkawżat bid-dilluvju ta' 11,600 sen ilu. Sawa l-istess dilluvju ġifieri li jera il-pjanuri fil-Mediterran u f'forma gżejjer li nsibu llum fosthom dawk Maltin. Fil-ħamsinijiet madwar 49 sena wara s-sejba tal-ipoġew, il-ħitan ta' dan il-kumpless sotterranju letteralment labirint kien iddekorat b'numru ta' disinji kemm mas-soqfa kif ukoll mal-ħitan. Però żewġ dettalji li wieħed minnhom sparixxa u r-raġuni ovvja kienu id b'6 swaba u barri tal-perjodu glassjali jiġifieri ta' żmien il-Pleistocene. Issa, l-estensjoni ta' dan il-perjodu istimata li bdiet 2.6 miljuni ta' snin ilu u spiċċat 11,000 sena ilu. Mela allura dan il-barri ilu estint 11,000 sena. U jien, flimkien ma' oħrajn li daħlu fil-fond ta' dan is-suġġett nistaqsu. Jekk l-ipoġew għandu fuq 5,000 sena biss, kif in-nies ta' żmien l-ipoġew setgħu penġew annimal li qatt ma raw daw. Annimal li jekk nużaw il-parametri ġeoloġiċi u meteoroloġiċi kien ilu estint 6,000 sena minn żmienhom. Kif jista' jkun hemm xi ħaġa li ma tinkwadrax f'din ix-xena? Il-barri tal-perjodu glassjali flimkien ma' numru ta' dettalji oħra kemm fl-ipoġew anke fit-tempji ta' fuq l-art jindikaw b'mod ċar li dawn is-santwarji, kalendarji, tempji sejħilhom li trid għandhom ħafna iżjed minn 6,000 sena jew 7,000 sena. Mela kif taħseb li l-misqa għandha x'taqsam mat-tempji tal-imnajdra u ħaġar il-fatt li qiegħda fil-viċinanzi taż-żewġ tempji. It-teorija b'mod ġenerali hija wkoll marbuta mal-Kartrazz. Sewwa illi hawnhekk hawn ukoll Kartrazz qegħdin x'imkien hawn fuq. Hawnhekk ninsabu ġewwa l-misqa li qiegħed bejn it-tempji ta' ħaġar qiegħu l-imnajdra. Post mimli mistieri naturalment u bla dubju kull studjuż għandu t-teorija tiegħu. F'dan il-każ partikolari jien naqbel ma' l-ipotezi li l-misqa flimkien ma' komplessi simili li nsibu ġebel ċantar fil-Fawwara u fejn nhar il-Kbir u f'diversi postijiet oħra tal-istess natura kienu jservu għal raġunijiet agrikolturali, ġifieri għat-tisqija tal-art u annimali domestiċi u ovvjament anki għan-nies tal-komunità. Minn dan il-punt il-qudiem ser nimxi skont l-ipotezi tiegħi sewwa. Dawn iċ-ċisterni
huma indikazzjoni ċara li kull fejn jinsabu jidentifikaw sit abitat. Però sal-lum ma sibna l-ebda traċċa fuq wiċċ l-art ta' bini preistoriku ta' fejn kienet tabet tal-komunità ta' żmien it-tempji. U dan jien naħseb għax il-komunità ma kienx tgħix fuq l-art imma ġewwa l-art fl-erin profondi li ma' żmien ħafruhom f'kumplessi enormi biex jgħixu fihom. Bħal eżempju ċar li poġġew jew inkella eżempju oħra għall-irbir. Però sal-lum ma sibna l-ebda traċċa fuq wiċċ l-art ta' bini forma ta' xi villaġġ fejn kienet tabet tal-komunità ta' żmien it-tempji. U dan jien naħseb għax il-komunità ma kienx tgħix fuq l-istess elevazzjoni tat-tempji, imma f'inħawi ta' elevazzjoni ferm iżjed baxxa. Inħawi li llum jinsabu f'qiegħ il-baħar. It-tempji li fihom kienet issir tant qima kienu jingħatawlu għala postijiet ta' importanza. U allura, naturalment, minn dan l-aspett il-villaġġ u l-komunità ma kienux jaqsmu l-istess art mat-tempji. Issa fl-ipotezi tiegħi l-oraklu u s-saċerdozju kienu magħmula kollha minn nisa u dawn biss kienu jgħixu fl-ispazju immedjat tat-tempju. U dawn ma nimmaġinax li kienu iżjed minn 6 jew 7 persuni. Mela, hawnhekk jekk naraw hawn din iċ-ċisterna għataw dan il-ġebel fuq għalli qed jindika biċ-ċar biex l-ilma ma jsirx ilma qiegħed. Għandek l-uħ fuqu illi jekk inħarsu fuq din iċ-ċisterna, pereżempju qatt fadal ġebla waħda. Fuq dik iċ-ċisterna m'hemmx ġebler. Jiġifieri il-ġebel li hawn jew ġie meħud tkisser biex hemm isir dan il-ħitan tas-sejjieħ. Għandek ħafna x'jorbotaw bħala simboliżmu li għandu x'jaqsam mat-tempji. Mela kif? Għanna ħafna ċisterni hawnhekk u kollha b'forom differenti u notajt anki forom pereżempju hemm biċċa fejn tista' tqiegħed saqajk it-tnejn u tħares lej filfla. U hemm di li tkellimna l-ewwel fuqha wkoll. X'taħseb li l-forom jirrappreżenta? Mela, veru, kif qed tgħid inti hawn ħafna forom differenti ta' ċisterni hemm ovali, speċjalment din għandha forma distinta mill-oħrajn. Din qed naraw illi hija forma tonda, però ma tiqafx hemmhekk. Aħna qed naraw ukoll illi din huwa s-simboliżmu tal-fertilità. Sewwa, il għaliex iċ-ċisterna ħansejħula hekk sewwa hija mimlija bl-ilma. Tilqa l-ilma u s-simboliżmu li huwa marbut ma' din iċ-ċisterna meta tintela bl-ilma din qiegħda turina illi dik hija l-ġuf tal-omm. Infatti, parti minn din iċ-ċisterna għandek ukoll ir-ras tal-omm u għandek l-idejn illi qiegħda turina iż-żaq jew il-ġuf tal-omm. Taħseb li hemm xi waħda tinfet mal-oħra minn dawn? Infatti jiena għandi teorija li hemm waħda minn dawn, konna minna daqsxejn xogħol ukoll, fuq waħda minn dawn iċ-ċisterni, għandi teorija li waħda minnhom jista' jkun illi tinfet għal x'imkien ukoll, imma peress li llum mimlijin bil-ġebel u bit-tajn u bil-ħamrija, ġifieri huwa daqsxejn kien possibbli biex issir taf hekk hux veru din tinfet. L-idea hi li Atlantis kellha disa' ċriki magħha. Issa kieku ma kienux ċriki imma kienu
9 postijiet differenti fid-dinja li kienu jagħmlu Atlantis. Jiġifieri d-dinja kollha kienet Atlantis, mhux ġast post wieħed. U Malta kienet tifforma wieħed minn dawn il-postijiet. X'taħseb dwarha? Mela, jiena l-ewwel ħaġa nibbaża teorija tiegħi fuq li hemm diġà dokumentat. Id-dialogi ta' Platun. Din li semmejt li inti nimmaġina li xi teorija u x'hekk. Meta qed ninkludu id-dinja bħala Atlantis sewwa biex ngħidu hekk, naħseb jiena hija barra mill-kuntest. Dik li semmejt li jistgħu jkun hemm xi 9 tiġnus biex insejħulhom hekk li jiffurmaw din l-art ta' Atlantis jew l-imperu ta' Atlantis malija tagħmel sens il għaliex hemm parti minnha hemm fattur minnha li jissemma fid-dialogu ta' Kritias sewwa li huwa wieħed mid-dialogi ta' Platun, però fid-dialogu ta' Kritias m'hemmx imsemmijin 9 hemm imsemmijin 10 tiġnus immexxijin minn 10 monarkiji differenti. U dawn il-monarkiji differenti kellhom kienu jsegwu kienu jħadnu l-istess reliġjonijiet għalkemm huma differenti u kellhom liġijiet ugwali li japplikaw għal kulħadd. U kien hemm liġi partikolari illi kienet torbot lil kull ġens. World order. Nistgħu nsejħulek kien hemm din il-liġi partikolari li kienet torbot il-ġnus kollha li jekk għal-mod tal-kelma jiena ir-re ta' dan il-ġens u sibt ruħi fi problema jew attakkani xi għadu, jiena jekk se nitlob għall-għajnuna il-ġnus l-oħra jridu jingħaqdu miegħi biex flimkien nattakkaw l-għadu tiegħi sewwa u jkun min ikun ir-renju dawn iridu jingħaqdu biex jgħinuh kontra l-għadu tiegħu. Issa jekk kienx finanzjarja l-problema, jekk tidħol fid-dokumentazzjoni tad-dialogi ta' Platun, fid-dialogu partikolari ta' Kritias, hemm informazzjoni x'japplikaw x'ikkonsisti f'dawn il-liġijiet sewwa. Platun fid-dialogi tiegħu jirrakkonta li Atlantis organizzat attakk fuq l-Afrika u l-Ewropa, invażjoni. Tista' telabora naqra iktar fuqha? Mela, dawn l-10 tiġnus kienu ppjanaw invażjoni skont id-dialogi u dawn bdew diħlin daqsxejn jieħdu l-bliet ewlenin. L-Alġerija, il-Marokk u baqgħu diħlin il-Libja, Spanja, waslu sal-Italja. U kien hemm żewġ ċiviltajiet li waqfulhom. Hellas u Kemmet. Hellas il-Greċja u Kemmet l-Eġittu. Issa, l-isem Hellas m'għandux jaqsam assolutament xejn mal-istorja ta' Elena ta' Troja. Skont il-metamorfosi ta' Ovid, iċ-ċiviltà Griega ta' 12,000 sena ilu, jiġifieri ċ-ċiviltà ta' Hellas, inqerdet bid-Dilluvju li jissemma fil-ktib ta' Ġenesi, dak ta' żmien Noe biex niftehmu. Ir-rakkont ta' Ovid jgħid li l-unika żewġ persuni li nexxielhom isalvaw mill-arar kienu Dekalion u Pira. U l-ewwel tifel li kellhom kien Hellinus li minnu ħadet isimha ċ-ċiviltà Griega li nibtet wara d-Dilluvju. Kemmet min-naħa l-oħra li kien l-isem tal-Eġittu preistorika jfisser l-art is-sewda u dan jirreferi b'mod partikolari għal ħamrija fertili permezz ta' xmara Nil. Dawn iż-żewġ ċiviltajiet flimkien ma' ġnus oħra fl-alleanza militari, dejjem skont Platun, irnexxilhom iwaqfu l-invażjoni Atlantika fil-Mediterran. Żmien wara li ma jissemmix kemm beda teżiż kbir tal-art sewwa u kien f'dan il-punt li kataklizma nfexxet f'dilluvju feroċi ta' baħar li ogħla f'daqqa waħda. Tant ogħla il-livell tal-baħar li l-gżira ta' Atlantis tkissret bit-terremoti u nbelad bl-ilma. Bl-ilma tad-Dilluvju li beda jgerbeb fil-pjanuri tal-Mediterran mill-Oċean Atlantiku bejn il-Marokk u Ġibilta. Issa ma ninsewx illi Platun ġab l-informazzjoni mingħand Solon. Solon, kif diġà semmejna qabel,
ġab l-informazzjoni tiegħu minant il-qassisin sewwa tat-Tempju ta' Sajs. Issa it-Tempju ta' Sajs huwa l-ekwivalenti tat-Tempju ta' Atena ġol Greċja. Di dawn qalulu illi għandu jkun gburi, Solon, ġifieri l-qassisin, il-Solon qalu li għandu jkun gburi. Il-għallu xu ġej minn ġens, minn discendenza ta' eroj illi dawn waqfu invażjoni tant kienet kbira illi kienet qiegħda tgħeddet il-Mediterran kollu. Issa meta ngħidu il-Mediterran kollu xi jfisser? Illi l-Mediterran kien post abitabbli. Ma kienx post kif nafuh illum bil-baħar. Fil-ktib tal-Ġenesi, kapitli minn 6 sa 9 jissemma Arar li l-firxa tiegħu erqet artijiet sħaħ u erdet numru ta' ċiviltajiet. Tantu għala l-baħar skont ir-rakkont Bibliku li l-Arka ta' Noè spiċċat fuq wiċċ ta' muntanja msemmija Ararat li qiegħda fit-tard tat-Turkija tal-Lvant. Ir-rakkont tal-istess Dulluvju insibuh f'numru ta' kitbiet antikissimi fosthom Babiloni, Hindu, Eġizzjani, Assirjani, Ebrej, Griegi, eccetera, eccetera. Fl-epika ta' Gilgamesh insibu l-istess, però l-awtur minflok Ararat bħala muntanja fejn waqfet l-arka semma Mount Nisir li llum tissejjaħ Pir Omar Gudrun fil-Kurdistan tal-Iraq. Naturalment, id-dettalji bejn ċiviltà oħra jvarjaw u jista' jkun ukoll li oriġinalment kien hemm biss sors wieħed li minnu imbagħad ħarġu kitbiet oħra. Allura Kevin, taħseb li meta ġrat l-istorja tad-Dulluvju li hemm evidenza li ġrat illum il-ġurnata tissemma f'kull reliġjon. Taħseb li jekk kien hemm xi evidenza din ġiet mitlufa? Hemm ħafna evidenzi arkeoloġiċi li ovvjament intilfu. Però hemm ħafna minnhom illi nstabu wkoll mhux qedituhom daqshekk importanza jew inkella mhux qegħdin jirrelatawhom ma' din l-istorja, ma' din il-mitoloġija ta' Atlantis ħansejħula hekk. Għaliex qal l-istudjużi akademiċi din hija daqsxejn bombastika. Għaliex ġeneralment m'hawn xejn illi jorbot illi jista' jgħid b'mod konkret illi Atlantis kienet verament post ġeoloġiku. Però meta naqdu id-dettalji li għandna available illum sewwa insibu ħafna illi jagħmel sens illi joħodna lura fi żmien fejn seta' kien hemm din il-gżira kif semmija Platun fid-dialogi tiegħu li mhux neċessarjament hija marbuta ma' teoriji oħra li żviluppaw matul iż-żmien li din il-gżira jista' jkun kienet teżisti fil-Baħar Atlantiku u firxet l-invażjoni tagħha lejn il-Mediterran. Hemm ħafna evidenza illi hija dubjuża u hemm ħafna evidenza oħra illi tikkollabora ma' l-istudju li għandna illum fidejna li nistgħu ngħidu li dawn huma marbutin ma' l-istorja ta' Atlantis. Eżempju, hemm f'ċiviltajiet oħra hemm msemmija, hemm kataklizma tad-Dulluvju u nsibu wkoll li jekk aħna nagħmlu kalkolu ta' 5000 sena il-livell tal-ilma niżel b'mod drastiku li nkixfu ċaċet tal-logħlijiet u muntanji li nsibu fil-Baħar Mediterran. Dawn il-gżejjer illum kollha għandhom hemm xjuruna bħala evidenza. Eżempju Malta hija treasure trove ta' relikwi antikissimi li jistgħu joħduna wkoll lejn dawn iż-żminijiet remoti. Jien inħoss li jekk verament Atlantis kienet post ġeoloġiku u allura ġeografiku u li invażjoni daqshekk estensiva seħħet, il-Maltin biex insejħulhom hekk ta' 12,000 sen ilu sempliċiment kienu iżjed orjentati lejn il-mistieri ta' smewwiet u r-relazzjoni astronomika intima li magħha kellhom dawn in-nies milli kienu gwerrieri lesti biex jifqu għad-difiża tad-dominju tagħhom. Allura minn dan l-aspett jien inħoss li dawn in-nies ċedew mingħajr ebda reżistenza
u artom huma stess ġew inkorporati fl-Imperu Atlantiku li jeb fl-aħħa ta' berqa fl-għalar ta' 11,600 sena ilu. It-tribujiet li bdew ifaqsu eluf ta' snin wara d-dilluvju, ovvjament wara li l-ilmijiet baxxew b'mod drastiku, bdew ħabtu wiċċhom ma' dinja ferm differenti minn dik li kienu jgħixu fiha ċ-ċiviltajiet ta' qabilhom. Jiġifieri dawk iċ-ċiviltajiet li kienu jgħixu qabel id-dilluvju. Is-sitwazzjoni tal-Mediterran ma baqgħetx li kienet u issa l-migrazzjoni bil-mixi mill-Afrika l-Ewropa kienu jeħtieġu vjaġġi li jinvolvu xhur ta' mixi u eluf ta' mili. U hawnhekk naslu fil-punt fejn japplikaw migrazzjonijiet bil-baħar kif infatti jinsibu fl-arkivji antiki. It-teknoloġija tal-vetturi tal-baħar kienet żviluppat ħafna sa 3500 sena ilu sewwa u kif insibu fir-rekord storiċi it-tbaħħir sar ħafna iżjed frekwenti u bdew isiru kemm migrazzjonijiet ta' distanzi żgħar u anki attakki navali u invażjonijiet. Il-Feniċi 3000 sena ilu infatti kienu fost l-ewwel ċiviltajiet li l-attivitajiet tagħhom fil-Baħar Mediterran kienu marbuta mal-istorja marittima. Dan iż-żmien allura kien żmien fejn it-tbaħħir sar mezz possibbli biex wieħed jaqsam baħar minn punt għal ieħor. U dan fl-ipotezi tiegħi kien iż-żmien fejn migrazzjoni ta' nies għal gżejjer Maltin setgħet issir. It-tribù li waslet fil-gżejjer tagħna iltaqet ma' tempji preistoriċi u dawn ma kellhom l-ebda ħiel ta' dawn l-istrutturi ġganteski x'setgħu kienu. Dan kien żmien il-Bronż u f'da żmien ħaġar kbira l-bini kien għadu jintuża mad-dinja kollha. Allura l-ipotezi tiegħi li dawn in-nies irranġaw it-tempji mill-istat ta' rovina li kienu jinsabu fih u bdew jużawhom għal funzjonijiet varji li tawhom huma. Issa, 700 sena wara l-wasla ta' dawn in-nies dejjem fl-ipotezi tiegħi ġew il-Feniċi. U dawn ġew Malta għax bħal ta' qabilhom kellhom il-mezzi biex jaqsmu l-baħar. Però migrazzjoni bil-baħar minn Sqallija 7000 sena ilu kont u nibqa' nħares lejha minn aspett xettiku, partikolarment meta m'hemm xejn li remotament jindika xi relazzjoni preistorika bejn Malta u Sqallija. Il-kawża ta' dan kollu però x'kienet? Huwa minnu li Alla kif ir-reliġjuż jemmen verament trid jeqret l-umanità kollha. Jew dan mhux xejn ħlief vers allegoriku kif insibu frekwentament fil-Bibja. L-awtur sakru fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 6 vers 13 kiteb li Alla qal lil Noè dan il-kliem: Għalija bim il-ħajjin kollha wasal għax intliet bil-vjolenza l-art kollha minħabba fihom, hawn jien ser neqridhom minn wiċċ l-art. Versi ta' din in-natura għata hawn min jemminhom. Però fir-realtà, u jekk verament id-dilluvju seħħ, x'seta' kkawża l-għarar kolossali msemmi minn kull ċiviltà tal-qedem. Hemm diversi teoriji xjentifiċi u tiskanta meta numru minnhom ġew paragonati ma' testi reliġjużi jġibulek għajnejk wara widnejk. Eżempju. Fil-ktieb ta' Noè, versi minn 65.1 sa 67.11 hemm miktuba fenomeni li meta titfgħu parametri xjentifiċi. Isek, qegħdin jgħidu affarijiet li nafuhom aħna isemmu dan il-ktieb antik isemmi illi id-dinja it-tiltijat u bdiet tirtot u li l-mijiet minn ġod dinja ser jgħinu l-ilmijiet ta' fuq id-dinja sewwa, jiġifieri se jawmentaw l-ilma ta' fuq id-dinja.
meta sar id-dilluvju. Jissemma l-bidla tal-klima wkoll illi d-dinja kienet għaddejja minnu dak iż-żmien. Dinja kienet ħierġa mill-għala glaċjali. Ġifieri dawn huma fenomeni imsemmija f'dawn it-testi. Anki Charles Hapgood fil-ktieb The Path of the Pole u ser nikkwota. Qal li the huge ice melt that probably caused the flood occurred when the poles shifted. Dan huwa qisu l-istess ħaġa li hemm miktub f'dawn it-testi. When the poles shifted, perhaps due to an impact from space, the North Pole shifted from Hudson's Bay to its present position. Ġifieri li seta' ġara f'dan il-fenomenu waqt li d-dinja kienet ħierġa mill-perjodu ta' kesħa sewwa u d-disturbazzjoni fl-ispazju immedjat tad-dinja sewwa seħħ. Il-ice sheets permezz ta' ċaqliq u terremoti li ħakmu d-dinja dak iż-żmien inqasmu u waqgħu fl-ibħra u fl-oċeani. Issa ovvjament il-livell tal-ilma għala drastikament, però l-waqa' ta' ammonti ta' sluġ daqshekk kbir li seta' kkawża mewġ li bela l-art. U dan nisibuh kemm f'testi reliġjużi kif ukoll f'dawk mitoloġiċi. Però hemm differenza bejn testi pagani u testi reliġjużi. Wieħed jitenn li dan il-fenomenu distruttiv kien ir-rieda diretta ta' Alla biex inadda fid-dinja mit-taħwit tal-umanità. Mat-testi pagani jassoċjaw dan il-fenomenu man-natura. Jekk ir-rakkont Bibliku ta' Ġenesi dwar id-dilluvju hu litteralment u kompletament fittizju, mela allura dawn is-sejbiet kollha li qed juru b'mod ċar li kollha kemm huma marbuta ma' xi tip ta' kataklizma li seħħet fl-aħħar fażi tal-era glaċjali, mela allura fil-fema tiegħi dawn huma xejn ħlief koinċidenzi bla preċedent. Għax barra dawn id-dettalji kollha li semmejt, kemm fil-Mediterran u kemm fl-Asja, hemm iżjed provi ċari li l-baħar fil-passat remot kien bela l-art u dan jintwera wkoll fid-deżert tas-Sahara. Fin-nazzjonijiet tas-Sahara, ġifieri fil-Libja, fl-Eġittu, fis-Sudan u f'pajjiżi oħra, hemm numru ta' għadajjar kbar ta' ilma mielaħ. Għadajjar enormi ta' 16 u 20 mil u anke ikbar. Issa kif kwantitajiet enormi ta' ilma mielaħ sapruħu fuq 500 mil fin-nofsinhar tal-Eġittu, jiġifieri 500 mil il-bogħod mill-Mediterran. Fid-deżert tas-Sahara hemm numru kbir ta' ilma baħar, ġod depressjonijiet li ilu maqbud minn żmien meta id-deżert ma kienx jeżisti kif nafuh illum imma kien baħar. Waħda minn dawn l-għadajjar infatti l-oażi ta' Siwa. Issa, il-maġġoranza tal-font tal-oażi dik ta' 18 metru jew kellha font ta' 6 solari, però hemm bnadi oħra fl-istess oażi li laħqu font ta' 60 metru li hu bejn wieħed u ieħor 18 solar. Fatt ġeoloġiku interessanti ieħor hu li l-maġġor parti ta' dawn id-depressjonijiet qegħdin taħt il-livell tal-wiċċ tal-Mediterran li fi kliem ieħor is-sitwazzjoni ta' dawn l-għadajjar qiegħda baxxa iżjed mill-livell tal-baħar. Ħafna forsi jistaqsu kif l-ilma ta' dawn l-għadajjar ma jinxefx bis-sħana tad-deżert. Mela skont studji li saru nixxija ta' ilma ġieri minn taħt id-deżert il-ħin kollu jissupplixxi l-għadajjar tal-wiċċ. Sewwa, u meta l-ilma ġieri jitħallat mal-ilma mielaħ tal-għadajjar, ovvjament dan jitlef il-purezza tiegħu, però l-għadajjar dejjem jibqgħu mimlijin.
Teorija akademika ġenerali toħadna miljuni ta' snin lura fi żmien fejn id-deżert tas-Sahara skont din l-ipotezi ma kienx kif nafuh illum, imma kien art vasta u fertili, art bi pjanuri tal-lewn aħdar, miksija foresti ta' pjanti u siġar u xmajjar kemm ittik il-vista ta' għajnejk. Dan l-istudju akademiku jgħid li l-kawża tan-nixfa kbira li nsibu llum fis-Sahara hi t-tibdil tal-klima. U għalkemm l-akademiċi ma jiddaħħlu imkien arar kbir li seta' kontribwixxa fl-elementi ta' tibdil fin-natura tas-Sahara fl-aħħar 12,000 sena, jien naqbel 50% ma' din it-teorija u naqbel ukoll li s-Sahara kien l-abitat ta' annimali preistoriċi kretaċiji. Jiġifieri dawk il-perjodi li ġew wara l-era Triassika u dik Ġurassika, eċċetera. U nafu dan għaliex fil-ftit paleontoloġija li saret instabu fossili u fdalijiet preistoriċi ta' annimali enormi ta' żmien id-dinożawri. Issa, waħda minn diversi teoriji li jappoġġjaw baħar fis-Sahara dik immexxija mix-xjentista Maureen O'Leary mill-Università ta' Stony Brook fin-New York li f'dokument ta' riċerka li kien ġie ppubblikat fl-Ulju tal-2019 ħarġet informazzjoni dwar il-baħar li kien ikkopri l-medda kollha tas-Sahara, ġifieri mill-Alġerija fejn l-Oċean Atlantiku sal-Eġittu fejn il-Baħar l-Aħmar lillum jiftaħ fl-Oċean Indjan. Però dan l-istudju ħadna 100 miljun sena l-bogħod li hu wisq lura fi żmien. Aħna rridu nankraw fil-perspettiva tal-aħħar fażi tal-era glassjali madwar 12,000 sena ilu. Fl-opinjoni tiegħi allura, skont l-istudju li għamilt jien, biex nifhmu t-trasformazzjoni tas-Sahara minn art fertili għal deżert, rridu nibqgħu fit-tmiem tal-perjodu paleolitiku. Fil-qosor, l-evoluzzjoni ta' din l-art rat fenomeni li impattaw b'mod kataklizmiku in-natura Afrikana, kemm fil-wiċċ tal-art, kif ukoll fil-fond, fiż-żaq tal-art. Però l-mistoqsija hi din, jekk verament flok id-deżert tas-Sahara kienet teżisti ġenna tal-art, x'kien il-fenomenu li qeret litteralment kollox u ġab il-post deżert? L-evoluzzjoni li jissir kontinwament u gradwalment ġeneralment ħalli evidenza fiżika li trid tħaffel biex issiba, però min-naħa l-oħra biex nifhmu x'seta' ġara fid-deżert tas-Sahara ma tantx irridu nħaffru għax id-deżert minnu nnifsu evidenti li l-fenomenu li jaffettwa b'mod drastiku l din l-art fertili ma kien xejn ħlief invażjoni ta' baħar mill-Atlantiku li qabada alla rieda ma ta' ċans lil ħadd u lil xejn u bħalli ħata berqa inbeled minn dan id-dilluvju kbir. Xi ħaġa oħra li rridu nistaqsu minn fejn ġi dak ir-ramel kollu, ġifieri minn fejn ġi ir-ramel kollu insibu fis-Sahara llum. L-istudju konvenzjonali jgħid li biex blat jitfarrak u jsir ramel iridu jgħaddu miljuni ta' snin u sa ċertu punt naqbel. Però jekk il-Mediterran m'għandux miljuni ta' snin imma inqas minn 12,000 sena, kif iffurmaw li eluf ta' mili ta' bajjiet imramla li nsibu fil-pajjiżi tal-Mediterran? Irridu nifhmu wkoll li l-maġġor parti tal-Afrika u l-Mediterran dak iż-żmien jiġifieri 11,000 sen ilu ma kienux deżert u ma sofrewx friżar u ma ddewx minn era glassjali bħall-Ewropa ta' fuq biex insemmi post wieħed. Sa 11,000 sena ilu l-Afrika u l-Mediterran skont l-ipotesi tiegħi kienu għadhom artijiet fertili, abitabbli kemm għall-bniedem u kemm għall-annimali. Il-baħar li ola b'mod konsiderevoli baqa' dieħel mijiet ta' mili minn fejn illum insibu l-kosta Afrikana tal-Mediterran. Din l-art flimkien mal-Mediterran baqgħet taħt l-ilma baħarali eluf ta' snin, sakemm 2000 jew 3000 sena wara il-livell tal-ilma tbaxxa drastikament u wiċċ l-art inkixef.
Naturalment, id-Diluvju ġab trasformazzjoni totali li bidlet ġeoloġikament u ġeografikament it-topografija kollha. Fejn darba kien hemm Mart, issa spiċċa taħt l-ilma u fejn kien wiet jew depressjoni, issa spiċċa għadira fejn inqabad l-ilma ta' żmien id-Diluvju. Il-muntanji Mediterranei li kienu jħarsu majestosament fuq iċ-ċiviltajiet avvanzati li nqerdu bid-Diluvju issa spiċċaw merqa bil-ċaċet tagħhom iservu bħala gżejjer. Jekk dan seħħx letteralment jew kienx il-kreattività assoluta ta' Solon li jgħadda l-informazzjoni tiegħu lil Platun, ma nistgħu nsejru nafu qatt. Infatti f'wieħed mid-dialogi ta' Platun dak imsemmi Kritias jieqaf nofs spjegazzjoni dwar din l-art ta' Atlantis li niżlet fl-abissi tal-Atlantiku u li warajha ħallit mhux biss stejjer li għadhom jaffaxxinaw sal-lum, imma spirtu qalil li stimola eluf kbar ta' awturi, studjużi, arkeoloġi, biljonarji u anki ċriki u ordnijiet eżoteriċi biex jkomplu jħafru u jiskavaw. Forsi xi darba din l-art mitoloġika issir finalment realtà.